Benedetto Bacchi, imprenditur fis-settur tal-imħatri u l-lob tal-flus online, ġie arrestat f'Palermo wara l-instab li kien jaqlam għal €1,000,000 fix-xahar li ma' flus kienu jmorru għand familji mafjużi illi magħhom kellu relazzjoni mill-qrib u saħansitra ftehim kontrattwali. Jirriżulta li Bacchi kien jaqla somom inkredibbli ta' flus fix-xahar minn diversi ċentri tal-lob tal-flus f'żoni influenzati mill-mafja. Flimkien mal-boss tal-mafja Francesco Nania, Bacchi imbagħad kien jinvesti l-flus mill-ġdid f'attivitajiet oħra biex bekk jaħbi minn fejn ikunu ġew il-flus. Fil-fatt jirriżulta li kienu jixtru art, bini, jiffinanzjaw kumpaniji tal-kostruzzjoni, kumpaniji relatati mal-enerġija rinnovabbli u saħansitra kien qed jaħseb li jixtri l-ġurnali Ġurnale di Sicilia u Life Sicilia. Blajnuna tal-mafja Bacchi rnexxielu jiftaħ xejn inqas minn 700 post fejn wieħed seta' jilab il-flus fuq attivitajiet differenti madwar l-Italja, jingħad li impossibbli li wieħed jikkalkula kemm iggwadanja flus. Matul l-inkjesta ġiet sekwestrata villa li kienet għal beħ għal €1,300,000 li fil-passat kienet tal-ex Floriana Giovanni Tedesco kif ukoll €120,000 fi flus kontanti, proprjetajiet u 9 kumpaniji. Fost il-kumpaniji, 4 kienu stabbiliti f'Malta. Instab ukoll li Bacchi kien juża kont bankarju f'Malta li kien fisem it-siju tal-mara tiegħu u kumpaniji f'Malta biex jgħaddi l-flus li kien jaqla blajnuna tal-mafja. Bekk Bacchi kien jaħbib minn fejn jiġu l-flus, attività legali li fi kliem ieħor tfisser ħasil tal-flus. Flimkien ma' Bacchi ġew arrestati 30 persuna oħra.